din bil program tana Waranofsinhar u l-intervista tal-ġimgħa. Mini, ma nafx kemm ilkom ma tarawha, minn għandu Instagram jara kuljum, Sinjuri Julie Pomorski. Kif inti? Vera, setgħu. Sejna, nistgħu nerġagħmlu ha' Julie Pomorski. Hawnhekk morna fit-teknoloġija fejn jidħlu l-effects ma morru għal manwali. Fatta manda bħalissa qed taħraq in-niċċa biex jitilgħu il-mortali. Teknoloġija bħalissa qed nara teleseries bismu Black Mirror. Sewwa. U vera jekk ġibek. It-tkieku teknoloġija ġiet iktar avvanzata milli issa. Iktar milli issa? Iktar ħafna iktar. Eżempju tista' ikolok ċippa, eżempju tiftakar il-memorja, tiftakar kollox bleżat. So inti tmur fuq it-television, eżempju tagħmel rewind. U tara eżempju ġurnata jew Ġifri konna backup ġo fina. Backup ġo fix imma l-affarijiet vera. U fit-teknoloġija kif inti? Jiena nħobba ta' nħobba. Vera, żomru hekk ġurnata. Ej, nipprova, jien nipprova f'kollox. Imma minn dak it-tip illi jinaf tixel id-dar tiegħek bil-mobile? Lo, lo, ifhem dik ikun ista' iva, imma m'iniex daqshekk ossessjonata, toġobni imma mhix ossessjonata. Ma tittixtri bozza? Ma tixwista, eżatt. Ġifieri. Smart dana hekk u daqshekk u lesti. Eh, mexxi, ġifieri tista' tagħmel. Jiena bħalissa għaddejja bil postet naħseb lu anki ġifri għal-plakek li kollhom il-USB. Mhux hekk. Avolli jistaġġel l-USB-C imma insomma. Għax inti tlesti xi ħaġa, mbagħad wara sena jilħaq joħroġ xi ħaġa oħra inti jidbi like. Issa fil-kanzonetti u fid-dinja tal-mużika, x'dawn l-affarijiet inbidlu. Pereżempju, sa ftit tażmin ukoll nitkellmu fuq is-CDs. Illum karozzi joħorġu bla CDs, laptops joħorġu bla CDs. Kollox bl-auxiliary. Kollox jew Bluetooth. Jew Bluetooth jew USB. Għax ta' s-sena dela jħajju xi ħaġa oħra. Imma f'kollox hekk inti jew fit-teknoloġija biss tħares il-. Ifim, nifkollox niprofa nżomma ġurnata, jien f'kollox, ġi f'ħajt dejjem, anki ġili jisimawni nitkellem sħabi, jien għandi 31 sena, ġi mhix tifla. Imma jiġu jisimawni sħabi, nitkellem jgħidu li, tix lingwa jilet tuża, da, mhux qed tifmuni. Ikunu eżempju li jitkellmu żgħażagħ ħissa. Teenagers, u jien nagħmel ħafna ħafna teenagers ukoll. Il-fatt li inti għallima u anke għallima tal-mużika. Tfal ta' tliet snin, u mbagħad flaxija mur nagħlem qishom teenagers sa' adulti. U teenagers jitkellmu lek hekk, eżempju dejjem bro u do, fimt, u spiċċat anke d-dar jitkellem. Iġifieri. Kollox nipprova naġġorna. Kif qbisti 30 iktar ġejtin. Tifhem, pereżempju, jekk ħadd kellimni hekk ħajkonna problema. Għaliex ma jirnexxilix ħafna mil-lingwa tal-teenagers. Irid noqgħod attent iktar biex. Tiġi żmien. Fej, l-aħħar bdejn niddiskutu jiena omi, qatt jiġi żmien. Fej jaqas nibdew nitkellmu ngħidu kollox. Eżempju tiftakar qabel kon ngħidu lol li tfisser laughing out loud. Illum lol tgħid lol. Inbidlet, eżempju. U ħafna affarijiet, eżempju ASAP. Anki ngħidwa. Sarna ngħidwa. Biex ngħidu as soon as possible ngħidu ibgħati li jgħisep please. Eżatt, sirna ngħidwa. Issiba fid-dizzjonarju. Jew eżempju at the moment, ma tgħidx at the moment. Jew ob, flok obviously. Imma imma le inti SMH eżempju nkollha ngħidu. Inti u l-ġenerazzjoni żgħira żgħira. Imma imma inti żgħira. Imma eżempju ġim kont qed nitkellem ma' teenagers, eżempju ħadd kont qed nitkellem ma' ħabiba kbira tiegħi li qed għandha 14 sena, di studenta tiegħi tal-kant u tgħix kemm brava mara. U di għatanda 14. Allora, minn hemm naħseb dejt niġi b'dat tip ta' klim. Għadin nitkellmu, għalt li, sorry Marja, għanik xvek, għalt li tħallna frell. Għalt li għaxamil. Frell? Għalt li għadin rell. Rell xini. Għalt li relationship da. Kif jew min jirreferi? Kelma relazzjoni ma dom jgħidu jien tħallna frell. U ħabiba tiegħi kollega tiegħi tal-lim. Dek huwa kun każ vera fejn wieħed min mhux kapaċi jiddiskrivi jgħidulek isma' inti qas tiddiskrivi fiha relazzjoni ma tafa sabra kemm taftej. Vera toqgħoddi. Eżatt, u kont qed nitkellem mal-assistant head kollega tiegħi ġifieri ta' fejn għalli. U għattilek għet jgħidu għek u għek għal-somma relazzjon. Għattli ma l-għalek nkollu bada jgħid li t-tifel diħerrel. Għaddi jgħansib kull darba diħla r-religion, għal-les inta r-religion. Inti għedha frell? Jina li minix frell. Barra minn rell. Frell mi għaj n-nifse. Ġivinti tiġi sing? Jina ġi sing. U xek tiġi? Kollu sing. Eżatt, eżatt, ek tiġi sing. Pan intended, eżatt. Ma parti li l-ħin kollu vera sing. Għal-singing, mux għal-singil. Inti persona tar-rell, jew le?
jina nqisru hi persuna tar-rell. Qedin sew. Mara kif ħanibdew nagħmlu intervista ta' 10 snin oħra. U jkun qed jaħduna vera bis-serjetà. Immaġina. Jien persuna ħafna tar-rell. Imma għadni maltqajtx ma' persuna li huwa bonus fajti. Hemm xi kelma oħra hekk għalih li. Għadni maltqajtx mal jien naf, għadni m'għandix BF. BF, eżatt, eżatt, eżatt. M'hemmx dak il-BF tajjeb. Għadni ma sibtux dak il-BF, oh my god. OMG! OMG! U l-ewwel xed li x'kelma kulli li xi biex dati li nitħa. SMH qed li. SMH. Li tfisser? Shake my head. SMH. Illa, wala. Id-direttur ta' għanet jamela bħalissa. Jena ħsebtannu. Il-bira għamlu ilu u koll. Jena minix persona nkollu. Araħ xaħba trasi. Le, ovvijament. Mux SMH edha. Sinti, tinsiex, li għed titkellma xaħat ta' 70 sena. Eżat. Ġifiri, mux għalija. Uċċajta li jommi saret tifimni. Uġin kodin nitkellmu. Ġifiri, jommok terġa. Ija ktar għadġorna. Sejno ta' tent eżempu l-iskola fejn għal-din teacher tal-kinder. Ġifiri, mnuża mniprofa malti tajjeb, inglis tajjeb. Ġin uqt sebajnejn. Imma biex meta nitkellem normali jekk nitkellem ma il-kollokjil tiegħi dak ukoll, ġimma ma nitkellimx eżempju bl-imgħawweġ. Kollox għall-qasir. Kollox għall-qasir, kif ġej issa. Le, unifima għaliex inti ħajtek inħin kollu. Per eżempju, unek kara kollox għall-qasir. Xogħol wieħed u messi għad nibdew. Wieħed jagħżel jekk kienet ibiddel biddel minn dak. Il-malħajja tiegħek inħin kollu hekk. X'inhi? Kollox tum tum. Ifimni kważi. Anki li jiġri anki nsipru anki x-xogħol. Ninduna ġri bħala teacher, ninduna ma nieqafx. U naħseb jekk nieqaf jien niġi bored. Tiddejja ġifieri. Niddejja. Jien ġieli l-mobile mhux bċajta, ġifieri tarani. Sa nitkellmu fuq il-mobile u inti. Intella insta sorry nagħlqu. Ma taħsibx li ħana qatt niċċekkja, eh? Le, jiena fuq l-Insta. Ġili, qasna tikas. Jiena niċċekkja l-Instagram tliet darbiet fil-ġurnata. Sirt mitħla tal-Instagram. Ma tħalx niċċekkja, jien vera, ma tħalx niċċekkja. Intella? Ma dak li kont qed ngħid. Nidħol meta nidħol jiena, inti titla. Fih. Għax hekk, rajt. Iġifieri u tidħol fil- Dal-aħħar jiena għajli fuq sentejn. U titla mill-My Story ġifieri awtomatikament ikollok ma nafx kemm il-story differenti. Inti kull ħaġa li tagħmel tif'il-mija. Taf x'inhu l-Insta story tiegħi nipprova nagħmlu naqra humorous. Naqra inħobb ħafna l-puns eżempju. Tħobb ħafna l-klip. Ħafna l-klip, għal fimni l-Insta story tiegħi ħa tara. Xi ħaġa tad-daħ. Issa mhux tellajt video tiegħek inkanta. Nistgħu nidħlu waħda fuq l-Instagram u tagħha sur direttur ħalli naraw naqra. Aħ tagħmlu l-riklam. Ħalli naraw eżatt x'hemm mhux m'hemmx. U eżempju intella ħafna eżempju tellajt video tiegħek inkanta. U mbagħad għamilt screenshot qiegħda hekk. U għamilt meme bija nnifsi qed meta tkun taf li daħlet il-paga u diġà broke. Ġifieri ħafna mid-drabi toqgħod. Jiena l-Insta stories tiegħi huma funny ħafna, ġeneralment hekk ikunu, jkunu naqra tad-daħ ma nafx hemm, imma ġeneralment hekk ikun, fatti anke fid-description box. Hawn erba'. Imbagħad jekk tidħol fil-highlights hemm waħda jisimha Pani. Għax kollha puns, fimt kont. Ija. Le, fimt għalek. Kollha puns bil-mal, vera tajbin, eġġi. Moħħi wasal żemm. Kollha tajbin. Jiena li għandi hawnhekk huwa Wonderwall, Beauty, Life, Awkward, awkward, dicky awkward. Travel, babies, vocal boots, stage, u filming. Dawn huma l-highlights ta' Julie Pomorski. Issa, ħanduru waħda waħda. Mela, travel. Vjaġġar. Ma tantx. L-isbaħ post, le, ħan saqsik tliet mistoqsija kull ħaġa. L-isbaħ post li żort. Norway jibqa' l-favorit tiegħi jien ukollna jgħix hemm. L-iktar ħaġa ħażina li kilt barra minn Malta. OMG, ma nafix edi. Ma kil ċejjad. Efinni, jina piki ħafna flikel, mi maħobx ħafna, ek eżempju, tip ta' Mexican taste, maħobix. Imma ħsib iktar ħagġa gravi l-qatt kilt, ġaluni nikol dudu bil-fors. Meta kont fl-audition ta' program Malti ta' Survivor. Alright. U biex naddi l-audition kelli nikol id-dudu. Imma jien peress li jina, I know how the cameras work and I know how the director work. Ovvjament. Għamiltek. Dort u għamiltek. Għamiltek. U għamiltek. Tfajta taħt il-mejda. U laħna għaddi kluħ. U jinkom moħni fil-kamera, snara fej għedin fukati, għen vola.
Wafix tubsajja. Taraw għabdik il-ħarsa ta' innoċenti, ta' sbuħa eni, tal-musical, ma. Ħażina, tifla, ħażina. Le, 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 assolutament le. U l-aħħar mistoqsija, ti preferi s-sifer wahdek, s-sifer f'kopja u s-sifer ma' grupp? Provajtom kollha. Għax ti preferi? Wahdi ma' grupp. Laqas nħobb ma' grupp naħseb. Jiena personal owner ħafna nħobb. Wahdi jew ma' xi ħadd partikolari naħseb iktar inħobb. L-iktar li tħobb. Il-vocal boot. Għandek hawnhekk highlight ieħor. Meta tidħol ġo vocal boot. Tieħu pjaċir tisma' l-vuċi tiegħek, tieħu pjaċir tara kif ħa tippronunzja l-lyrics li jkollok, jew tieħu pjaċir tiġi gwidata mill-production manager. Mela, vocal boot fejn għallem il-kant. U nistgħu wieġbek fuq dik ukoll. Vocal boot wieħed mill-iktar xogħol favoriti tiegħi. Jien, ġifieri wara ġurnata stolbju ta' tfal u tista' timmaġina l-għajja li jkolli, speċjalment meta nispiċċaw sa nofsinhar noħroġ hekk. Sini zombi mill-iskola. Imma tħobba. Imma ħobbu xorta. Meta nerġa' biex imur għax-xogħol, nagħlem il-kant inkun vera jiena. Malli nidħol, nerġa' nikkarga. No vera pjaċir nagħlem il-kant. Okej. Xi ħaġa li ossessjonata biha wkoll il-vuċi, in-nifisa. Imma l-mistoqsijiet tiegħi. Production, it-tejt. Le għal meta inti tidħol inti ġol l-vocal boot mhux meta. Ġibri meta tidħol ġo boot. Saħatta, okej, jorra, ma kienx pan mela. U x'inhi l-mistoqsijiet, ġifieri jekk nuhux pjaċir, jekk nikkrea xi ħaġa. Xiex. Tieħu pjaċir tisma' l-vuċi tiegħek, tieħu pjaċir li tara kif ħa tippronunzja l-lirika li jkollok, jew inkella tieħu pjaċir li tiġi gwidata. Nuh pjaċir inkanta, noħraġa minn qalbi, ġifieri xejn minn dak, la kif toħroġ il-lirika, la kif ġi għalkemm jiena vocal coach, noqgħod attent għal dawn l-affarijiet kollha bħala coach. Imma l-iktar ħaġa essenzjali li meta tidħol hemm ġew, you're one with yourself. Ġifieri li qed tupjaċir kanta dik it-tali kanzunetta. Il-lirika jekk vera tkun temmen fija toħroġ naturali tajba. Għax inti vera tkun titwassal il-messaġġ. Ġifieri qas ikollok problema ta' addiction. Kollox jibda joħroġ sew. L-importanti li inti tidħol fik innifsek u tkanta sew. U x'ti preferi illi tkun qiegħda tkanta u tagħmel produzzjoni ġol boot jew inkella tkanta quddiem in-nies? Tnejn differenti, tnejn ituk soddisfazzjon differenti, imma tantx jien recording artist. Ġifieri naħseb dik imbagħad turini waħdi li jiena nħobb ħafna nkanta live allura. Ħobb nkanta speċjalment acoustic sessions, l-iktar stil favorit tiegħi. Issa, ħammorru għal highlight ieħor li għandha fuq l-Instagram, beauty. Kemm inti vanituża? Iktar mill vanituża nħobb ħafna l-beauty. Ħafna, ġifieri fej beauty, eżempju, partikolari ħafna kif is-sapun li nuża nordna minn barra. Hemm brand nista' nsemmiha x'miegħu mhawx hawn Malta jisimha lax iffissata fuqha. Iffissata bl-ikra. Il-brand iffissata, iffissata bl-ikra. Inħobb ħafna ġifieri l-fwieħa li tkun ta' ċertu ditti. Il-make-up l-istess, branded make-up, li nkun għamilt ħafna research fuqhom, xi qed l-aħjar. Il-beauty in ġenerali, xari, ħanuża ħafna affarijiet naturali. Jiġifieri matul il-ġimgħa, kemm l-appuntament? Kuljum neħu banju, eżempju. Imma banju, għaw ħafna ġifieri banju, ritwal sħiħ. Ġifieri li tabel bad bombs, il-banju. Dejjem, ġifieri mhux ġas biex ninħassel. Mela. Flaxija l-mejk għandi roller għall-mawiċċi. Mbagħad ninħaraq u ħatej li kemm ma tidirx ta' waqt 30. Ngħidu għandi għaskemm indum nindiqlek. Għax vera tagħti każ. Isni Kleopatra. Inkollu għaddej. Mela stenna nara, x'ina din il-ħaġa tal-banju jiena l-ħajja tiegħi kif taf. Maġl eżaġerat. Għalhekk nagħmilha jien. Eh, ma nsibx ħin, ġifieri l-bieraħ bdejna niċċajta hawnhekk bejnietna. Jekk insibux verament ħin inħasslu kuljum bdejna niċċajta bejnietna. U inti qed tgħidilna tagħmel sija mill-inqas? Jiena fi żmien il-pento noħroġ fit-tminja ta' filgħodu għax-xogħol u nidħol id-dar xi nofs il-lejl. Imma jekk tidħol id-dar f'nofs il-lejl. Imma nieħu banju għax inkellem ma norqodx. Bil-lavender, bl-essential oils. Biex nikkalma li l-nifsi, n-nint ċettarani jina mdibba l-lady di. Imma b'ta' il-ħin. B'ta' il-ħin vera t-rilassa. Kem tħossok sabiħa?
4.5 out of 10. Bis-serjetà għandek imbagħad. Imma xiex. Nisaqsi l-ommi, da guest dejja tejli. Le ommok. Ma tantx. Ma nistax nisaqsi l-ommok. Għalhekk ma tattenta biex nidher. Anke l-Malti jgħid il-kokka tara lil li ta' żbieħ. Dik jaħseb għadhom niġġieldu aħna fuq. Imma vera, vera ma. Ma tantx narani xi. Normali, mhux ma narix kera. Imma ma narix ngħid ilha li kien sabiħa. Tipo ġieli Waranof joħroġ xi ritratt ngħid. Mhux ħażina. Iba, Miki, l-isbuħija. Imma l-isbuħija. Kif tkejjilha? Tkejjilha b'ritratti li tieħu, tkejjilha b'mumenti li tieħu. Qed ngħixu f'ħajja li jgħidek hu. Jax inti biss jiena ddeċidejt illi nagħżel il-highlights tiegħek mill-Instagram. Jien narani normali, jien naħseb l-iktar ħaġa sabiħa li għandi dik nammetti hija l-karattru tiegħi. Li nammetti issa tgħidu li tridu tgħidu kemm kiesha. Imbagħad wasalt dik l-etap flik dik l-istat ta' wkoll li ma don't really care imbagħad jgħidu. Li ma jien nammetti li naħseb għandi karattru sabiħ, qalbi tajba ħafna. Li nagħmel dejjem nagħmlu b'ċertu passjoni, x'bi kollox kull tip ta' xogħol li nagħmel. Inkluż il-highlights awkward. L-awkward dak il-kollha pants. Imnalla ma tħallniex f'Instagram sur direttur xi sewa telat ritratt kif kieku ħareġ dan ritratt tal-awkward. Li wieħed qed tara. Nispiċċa niġġi' mod. Le dak mhux tajjeb. Eżatt. Imma dik mhux kelma Maltija, dik kelma Ungeriża bil-Malti. Ejja ma nidħlux fiha għax kellha ħadd daħħalni għaliha. X'inhi din l-ideali? L-Instagram itkollok ċertu età biex taċċessah, ġifieri ngħidu wkoll. Le, imma awkward ejja. Awkward, dak huma kollha affarijiet awkward li jkunu naqra tad-daħ. Ma nafx hemm, ma tista' tara, eżempju darba minnhom kien hemm sil. Le, ma kollox inti, ġifieri hawnhekk. Dik dak il-ħin, jien dak il-ħin nara xi ħaġa taqban nid-daħ u ndi tinkellem. Karozzi għal ajruplan. Għalli nara, dak ir-raġa rajt tal-ajruplan jitew. Rajtu wkoll. Affarijiet li nara dak il-ħin neħdilhom ritratt jew video. Per eżempju sapun li jismu Nidra. Nidra, x'dak hemm sapun li jismu Nidra u ħadd video għad Ritt nidra naħseb. Daw taqbadhom fuq il-pans u hekk ġifieri. Pans, kollha pans. Illa ħaj darba eżempju kien hemm karozza u kellha sil fuq wara. Baby sil hawn soft tajta mhux kienx ta' veru. U ħadd video u ejja. U ħadd video u qed ara din karozza ma jidħolx il-ma. Bla sens ta' ma jkunu tadda. Tant ikunu bla sens li jiġu tadda. Tara din karozza ma jidħolx il-ma fiha. Għax bissir. ħafna mill-ritratti. Talo da fl-istonku. Ħalli nitħak għaw daqsik maċċej. U ringrazzja l-Alla li għadin fuq il-televizjon. Ħafna mill-ritratti tiegħek, apparti illi titbissem jew inkella tkun qed tagħmel hekk waħda minn tiegħek, kollha tidher ħosbina. U xiex taħseb li? Jiena fiex naħseb. Naħseb ħafna fuq il-ħajja naħseb jien persona naħseb ħafna fil-font. Filosofika ħafna. Uh, ħassaġerat. Ma nidirx imma ħafna. Jien naf, skont, eżem mal-qbad nampalaw mill-ewwel qedtlek, eżempju qed nara dat-teleserju. Ma nistax nifhem kif għandek il-ħin tara, per eżempju jiena għandik xi ħaġa li vera nixtieq fil-ħajja tiegħi, li kol il-ħin nara t-televiġi. Il-ħin tiegħi. Mela gravi iktar minn inti. Le, jiena. Għax jiena ma 8:09 nkun id-dar. Le, jiena l-ewwel darba fi skeda sħiħa li rajt li xelt television, mhux xeltu, konti għad x'imkien, u rajt television kien is-sibt. Illi għadda, ġi fil-ewwel darba li rajt is-sibt u rajt program fuq TVM li laqqas miskonna fi jeżisti. Għax ma narax television. Ġi ment iglu maddejn programmi li kunu. Le, ma jiena meta nkun il-bot mit-television, mbagħad nipro. Eħu, xofi, għadda. Eħu, l-eksiċi ta' vera jiena kun tal-television. Imma is-sibt, per eżempju, jiena inqattaw kompletament barra man-nies, eċċetera. Għar minni, mela, xina l-weekend tiegħek. Wahdek. Il-weekend, ne, jow, jina fil-weekend. Kem taħlil ma inti fil-weekend, mela. Saqs il-missiri kem taħlil. Ma tuli kull-jum. Dal-odu ħattu diġa l-banju jow ħattu il-dwis. Ġa ħsilt bil-. Ma saqsajtik xa ħsilt, jek ħad għamilġ dar-ritwal. U l-istess, anke jek tamal ajr. Għadni kem użajt shower gel li hija minajr plastik. Ġifiri, immaġina shower gel solidu, jisek tara sapuna, imma huwa shower gel. U jirrijej ħafna u rriħa, mamma mia, so nice. Ġvijon kisa kemmet neħafil ta' malaj, xorta, kemmi fuq, kemmi fuq, xorta. Xorta wahda. Tajjeb, ħanimxu għal naħal oħra fejn ħankunu għedin intellawlek ħames personalitajiet u sta' għalik. U fejn tinni noqot. Għawnek. Is-sitoċ għoddim il-televizjoni, għek mus-setatti, għek mus-setatti, għek mus-setatti,
Fidejk biex tatina aġġettiv għal kull wieħed li sejdera hawnhekk. Nafhom daw ġifieri. Probabilità kbira li tafhom, jaff ma tkunx tafhom. Tlaqna bl-ewwel wieħed. Ħalli naraw minn Anna u għandna il-Brandenburg. Kikkiriki. Nimmaġina tafu. Kikkiriki. Ah, tkun tiltaqgħu miż-żmieni ta' kikkiriki. Ili ħafna ma nara, ftit żgħira fuq social media kif qed lek jien ma tantx inkun fuq social media, intella u daqshekk. Imma ġi li eżempju jkun xi birthday jew hekk jew jgħid li qed m'għandu l-birthday Brandon. Għadna in good relationship, imma ilha ħafna ma nara. Jiġifieri kemm ilek ma tisma' leħnu? U snin hu. Snin twal naħseb li ħalli rajtu kienna tiġ xi sentejn ilu kien hemm tiġ u kien guest li ħalli rajtu hekk physically. Rajtu xin. U ħafni twal minn hekk. Żgulli twal. Brandon għandu fiżik impeccabbli, dak ossessjonat fuq il- Isom li ilu nifsu tajjeb. Ħafna, ħafna, ħafna. Aġġettiv għal l-ex co-host tiegħek ta' meta kont għadek tifla? Bright, bl-Ingliż, sorry, ma he's very bright. Intelligentissimo. Mela, minn Brandon il-bozza, għaddu għal Glenn. Kollega kbir tiegħi, ħabib ħafna ħafna tiegħi, kemm inħobbu. Glenn, ġojja u Glenn. Jixel. Kull fejn. Kollox markulur qed ngħid bright. Imma vera jixel, Glenn jixel. Jixel u biżel. Ħanti l-kelma biżel. Biżel ħafna, biżel. Imma jixalu studio l-istess. Mela, Glenn il-Biesel. Biesel. Min għant il-kantant għal prezentatur, Quintin. Kemm il għanna raħ il-Quintin? Quintin, diplomatiku. Ħafna diplomatiku. Naqbel miħak fuq għadi. Diplomatiku. Mid-diplomatija ta' Quintin għal Kevin Borch. Kevin, oh my god. Naħseb wet mill-laqwa viċiet li għandi għaw Malta naħseb jien. Kevin. Ġili, kantajtu fl-imkien jew le? Ma jidillix, le ma tantx, ma tantx, le ma jidillix li għattam il-duet. U nasib l-ħna tana jgħablu ħafna, għandu leħnu Angeliku ħafna. Angeliku dik il-kelma, ek nistajlu meta jkanta. Ilek ma taraħ? Ili naqra, s-sena l-oħra naħseb rajtu. Sena l-oħra. Min għand Kevin illi minn jgħaf fejn jgħat. Ma nafx jekk hux jgħat Malta. Dik ukoll xa. Għal Rodney. Kevin hobbu ieħor. Da ħabib kbir tiegħi ieħor. Rodney. Rodney, da vera, Rodney, u għawihet mill-iktar persuni intelligenti li qatt il-tqajt maħħom. Dak nilabu loba fl-imkien jisima, insomma, mux ħanajt jisima, xfun kolenda ma reklam. U għajd li xisima. Knowledge is power jisima. U din literalment, dejjem jirbaħa, dejjem, għax fuq kollox, tibta b'nidem li jaff fuq kollox. Għandu general knowledge kbira. Rodney, Rodni, isu hija jien, ġvi għanna relazzjoni tajba ħafna, isu hija, daqsek ġvi għanna. Daqsek huwa viċin. Rodni, ħafna fajt zbiħ fuq. Intelligenti semmi. Intelligenti, ħafna fajt zbiħ tista tgħid fuq. Intelligenti, bnidem sabiħ ħafna f'qalbu, kbira, qalbu kbira. Direttur ta' intelligenti. Suġġeri li għabat li s-sajti. Ġiri n-nissi raħ minn perspettiva. Direttur ta' na il-bio. Ma tkun ma tafux kemm u bnidem. Suġġeri li biex tibqa fuq l-istess. Biex kulħadd intelligenti. Floodlight dil da. Eżatt, floodlight. Floodlight, vera floodlight. Grazie ħafna ilek Ġuli, proset immens tal-karattru sabiħ li għandek, però nassigura illi mhux il-karattru biss għandek sabiħ. U aħna nħarsu l-qoddim. Ma ġej ġewwa xejħa. Le, bla dubju. Aħna nħarsu l-qoddim illi nisimgħuk aktar, ingawduk iktar, però issa tkun qegħdin tgawdu u tisimgħu it-telebieħ.